Jien jisimni Xandru. Forsi lili ftit tafuni, imma tafu iktar lill-missieri. Xmun iċ-Ċirinew. Smajtu fuqu mhux għax kien xi mexxej politiku, rivoluzzjonarju jew persuna popolari, kien sempliċiment bidwi. Dal fl-istorja b'kombinazzjoni mhux għax ried. Ix-xorti tiegħu kienet dik li jkun mobbi bis-salib ta' wieħed ikkundannat. U kien minn Ċirene, belt ġewwa l-Afrika ta' fuq. Dik is-sena konna tlajna Ġerusalemm bħala familja għall-festa tal-Għid. Kellhom ikunu jiem ta' mistrieħ, talb u ċelebrazzjonijiet. Imma dik il-ġurnata bidlet kollox. Waqt li jien u hija flimkien ma' missieri konna leħlin il-belt, għamet konfużjoni sħiħa fit-toroq. Kienu ħerġin grupp ta' 3 ikkundannati għal-mewt tat-tislib. Waqafna mal-ġenb biex naraw min huma u naraw ftit x'kienet il-kundanna tagħhom. Hekk kif resqu lejna, soldat qabad lill-missieri minn spaltu u b'ton ta' ordni qallu ħossiebu int, ħaffef. Missieri tfixkel u jien u hija iktar minnu. Mar ħdejn wieħed minnhom li kien bħal donnu mejjed miexi biex jgħinu. Tefa' fuq spaltu il-pis tas-salib u baqa' miexi magħhom. Imma għaliex missieri? Imxew flimkien u l-kundannat ħares lejn missieri bħarsa ta' uġigħ. Imma ħarsa li kellha xi ħaġa iktar minn hekk. Kif wasalna fuq l-olja, missieri ħalla l-ewda hemm u baqa' jħares f'għajnejn in-Nazzarenu. Il-ħarsa tiegħu saret waħda ta' ħniena u ringrazzjament. Kif wasal id-dar, missieri qal kollox lill-ommi. Dik il-ħarsa bidlet lill-missieri u anke lilna. Mhux dejjem nażlu slaleb li nerfgħu, imma bħal missieri nistgħu niltaqgħu ma' Ġesu permezz tagħhom.